Nittamaw li min jiġi f'dal mużew ma jsibx mużew tradizzjonali, ma jsibx ħaġa differenti. Kien b'dan il-mod li l-kuratur tal-MUΖA, Sandro Debono, iddeskriva il-mużew il-ġdid tal-arti meta kienu għaddejjin preparamenti bla waqfien biex issib fil-għaxija infetaħ il-MUΖA li huwa 3 darbiet akbar minn mużew tal-arti li kien hemm qabel u li għala il-bibien tiegħu sentejn ilu. F'dan il-mużew li se jkun wieħed mill-attrazzjonijiet ewlenin fil-Kapitali Ewropea għall-Kultura, hemm xogħlijiet ta' artisti lokali bħal Giuseppe Cali, iżda anki dawk barranin bħal Michelangelo Merisi da Caravaggio u Mattia Preti. Fuq kollox, f'dan il-mużew tas-sew interattiv, wieħed jista' japprezza l-kapolavuri tal-iskulturi Maltin Melchiorre Gaffà u Antonio Shortino. Konxi mill-fatt li l-binja fejn illum hemm il-MUΖA għandha storja li tmur lura għal żmien il-Kavallieri meta kienet il-Berġa tal-Italja u li gawdiet minn dekorazzjonijiet barokki ferm wara iż-żmien tal-arkitett Malti Ġlor Mukassar, staqsejna lill-kuratur dwar il-ħidma li saret biex din il-binja inbidlet f'mużew li għandu jsaħħar lil dawk li jżuruh. Il-ħidma li saret f'din il-binja kienet intensiva ħafna, ma kellix taqsam biss mar-restawr tal-binja li kien proġett kumpless fih innifsu, imma wkoll ix-xogħol tal-tħejjijiet biex din il-binja tista' tilqa' il-mużew fosthom ix-xogħol tal-injam li hawn, ix-xogħol tal-preżentazzjoni u fl-aħħar ovvjament il-kollezzjoni l-mod kif inhi esibita hawnhekk. Il-biċċiet tal-arti se jkunu mqassma f'4 temi preżentati f'dimensjonijiet mill-aktar interessanti fosthom il-Mediterran u l-istorja li għaddiet minnha Malta. Il-kuratur ta' dan il-mużew ġdid fjamant spjega li fil-MUΖA se jkun hemm post tal-eżibizzjoni temporani biex jiġi assigurat il-ġejjieni tal-artisti anki dawk moderni. Sfidi kien hemm diversi, il-proġett huwa kumpless ħafna. Ovvjament ix-xogħol ta' entitajiet differenti, ta' nies differenti rid jingħaqad f'daqqa u hemmhekk ovvjament kienet l-ikbar sfida biex da kollu jiġi flimkien biex joħloq l-esperjenza MUΖA.